Il-Gvern Malti sostna li l-ittra lill-Europarlamentari Nazzjonalista David Casa bat lill-Kummissjoni Ewropea biex tinsisti għall-inkjesta pubblika dwar il-qtil ta' Daphne Caruana Galizia hija msejsa fuq allegazzjonijiet bla bażi. Fittra mibgħuta lill-Viċi President tal-Kummissjoni Ewropea Frans Timmermans u l-Kummissarju Viera Jourova, il-Gvern permezz tal-Ministri Helena Dalli u Owen Bonnici saħqu li l-implikazzjoni li saret minn Casa li membru tal-Gvern Malti huwa responsabbli għal qtil hija l-kollox bla bażi u bbażata fuq suppożizzjonijiet. Il-Gvern ikkundanna b'mod qawwi l-ispirtu li bija nkitbet littra ta' Casa u sostna li din kienet saret biex tagħmel ħsara lir-reputazzjoni ta' Malta u bi skop politiku partiġjan. Il-Gvern ipprotesta għall-allegazzjonijiet gravi li saru meta wieħed iqis l-isforzi li jagħmlu l-awtoritajiet Maltin biex jinvestigaw dan il-qtil li waslu biex jiġu akkużati 3 persuni bil-qtil ta' Daphne Caruana Galizia. Fakkar li fl-investigazzjoni huma involuti wkoll il-Europol. Għalli jekk Casa għandu profi fideh li jistgħu jgħinu fl-investigazzjoni għandu jmur bihom ant il-maġistrat inkwerenti. Saħaq li huwa nkorrett jingħad li Malta oġġezzjonata għall-inkjesta mill-Kunsill tal-Ewropa. Għalli Malta oġġezzjonata għall-involviment ta' Peter Omtzigt li nstab li mmanipula evidenza f'inkjesta mexxija minnu biex jiġbed l-attenzjoni tal-midja. Il-Gvern saħaq li t-talba ta' Casa mhix floka u appellalu biex ma jkomplix ikun ostaklu għal proċess ġudizzjarju.